Missier ta' 7 tfal li jismu ma jistax jixxandar bordni tal-qorti inżamm arrestat wara li allegatament qedet lil martu b'sikkina monqa waqt argument. Raġel li bjan ta' 42 sena u li xogħlu huwa ta' kaħħal ċaħat l-akkużi miġjuba kontrih. Waġi mixli wkoll li kaġuna biża' lil martu li għajjara u li jeddida. L-allegat inċident seħ fir-residenza tal-Kopja f'Birkirkara għal ħabta ta' satejn ta' wara nofsinhar ta' nhar il-Ħadd. Id-difiża mmexxija mill-avukati Franco De Bono u Tiziana Mikallef għamlet talba għal ħelsien mill-arrest bl-argument li l-imputat għandu residenza alternattiva u ilu Malta 24 sena. Il-prosekuzzjoni oġġizzjonat għal din it-talba minħabba n-natura tal-akkużi u għal fatt li qed iridu jinstemaw aktar xhieda. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Astrid May Grima ċaħdet it-talba tad-difiża u l-imputat inżamm arrestat. Raġel ta' 36 sena ġie kundannat sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin. Marvis Jeke, Niġerjan li joqgħod Malta ġie multat 20,000 euro wara li ammetta li kien involut f'żewġ każi ta' frodi romantiku. Huwa ġie mixli bħasil ta' flus minn frodi romantiku f'Diċembru. Raġel ammetta li saraq eluf ta' euro miż-żewġ vittmi permezz ta' profil fals li ħoloq fuq l-internet. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Donatello Frendo Dimek ordnat lil Jeke biex irott lura 14,000 euro liż-żewġ vittmi fi żmien 6 xhur. Id-difiża tmexxiet mill-avukati Franco De Bono u Francesca Zarb. Kafetterija ġiet ordnata mit-Tribunal Industrijali biex tagħti kumpens ta' 3,469 euro u 14 ċenteżmu lill-eks ħaddiem tagħha fi żmien xahar. Dan wara li ġie konkluż li t-tkeċċija ta' Petar Angelowski mill-Maċedonja ta' fuq mill-impjieg tiegħu kienet waħda inġusta. Il-Maċedonjan fetaħ kawża kontra Coral Cafe fuq il-premessa li 4 snin ilu tkeċċa mill-impjieg tiegħu ta' waiter inġustament. Barra minn hekk huwa kien jagħmel xi xogħol ukoll wara l-bar, jieħuħsib il-flus u jiftaħ u jalaq il-ħanut meta jkun hemm bżonn. Intqal kif issit it-termina l-impjieg ta' Angelowski minħabba li ma marx għal xogħlu f'Ottubru tal-2019 u minflok bat kollega taħdem minfloku. Is-sit akkużah li ma kienx qed jidħol għax-xogħol fil-ħin, li beda jqatta ħafna ħin fuq il-mobile u li kien jalaq il-ħanut qabel il-ħin biex imur jagħmel xogħol ieħor. Il-Tribunal qal li l-istabbiliment ma jafx kif għandu jitratta lill-impjegati fil-waqt li nnota bosta nuqqasijiet fih. Fosthom nuqqas ta' sistema biex il-ħaddiema japplikaw għal-lif u li ma jipprovdix lill-impjegati payslips. Il-Tribunal ikkonkluda li dan hu każ ċar ta' sistema li qed tagħti lok għall-isfruttament ta' ħaddiema barranin. Għal Angelowski deret l-avukat Elaine De Giorgio fil-waqt l-avukati Clintabone u Paul Borch irrappreżentaw l-istabbiliment.